Malta tibki vittma oħra tal-COVID-19, anzjana ta' 86 sena illi hi s-16 fatalità minn mindu faqqet il-pandemija f'pajjiżna. L-anzjana kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-30 ta' Awwissu u ddaħlet l-isptar Mater Dei dakinhar stess. Il-Ministeru tas-Saħħa spjega li fit-2 ta' Settembru din l-anzjana kienet ġiet trasferita fl-Isptar St. Thomas, iżda 3 tim wara ddaħlet mill-ġdid l-Isptar Mater Dei fejn tilfet il-battalja kontra l-virus. Din il-mara illi kienet qed tingħata kura fl-IDU hija s-seba' vittma tal-COVID f'temp ta' 4 ġimgħat, hekk kif minn nofs Awwissu rajna żieda sinifikanti mhux biss fil-każi ġodda iżda anke fl-imwiet marbuta mal-virus. Fl-aħħar 24 siegħa il-każi ġodda ta' coronavirus kienu 53 bil-każi attivi issa jqarbu il-570, numru li qed ikompli jikber ġurnata wara l-oħra. B'kuntrast li swab tests li saru l-ħadd niżlu taħt l-1800 li huwa ammont ferm anqas minn dak li konna mdorrijin bih fl-aħħar ġimgħat. Mill-każi ġodda li tħabbru l-ħadd kienu konfermati mhux biss l-24 każ fir-residenza tal-Fgura iżda anke żewġ każi oħra fi djar oħrajn tal-anzjani. Kien hemm ukoll 16 persuna illi ħadu l-virus minn membri oħra tal-familja. Mis-sibt l-hawn kellna b'kollox 158 każ ta' persuni li ttestjaw pożittivi, dawk li fiequ fl-aħħar 24 siegħa kienu 18. Propju nhar is-sibt l-Assoċjazzjoni Medika Maltija talbet li tiġi ddikjarata emerġenza fis-saħħa pubblika. Il-MAM ħarġet ukoll direttivi biex tobba li jaħdmu fiċ-ċentri tas-saħħa ma jagħtu l-ebda servizzi f'nursing homes privati.